Xi drabi li Moddi joffrilna sorpriżi ħelwin, fosthom l-ħna ta' awturi Maltin li ħallewna. Il-proġett Il-ħna mill-li Moddi jinvolvi d-diġitalizzazzjoni u l-pubblikazzjoni ta' recordings ma' kittiba bħal Mary Mejlaq, Dunkarm Bsajla u Carmenu Vassallo. Recordings li l-lum huma aċċessibbli mis-sit malti.mt. Nistennukom il-lejla biex tissamgħu programm speċjali. Għaliex huwa speċjali dan il-programm. Huwa speċjali għaliex niddedikaw lill-poeta Carmenu Vassallo fl-okkażjoni ta' l-20 sena li ilu miżewweġ illum stess meta qed jistema' dan il-programm. Jiena niftakar meta kont student nagħmel il-BA u spiss kont nittawwal sant il-professor Oliver Friġġieri, kont innutajtlu dawn il-reel tapes merfuwejn ġo kabinet. U dejjem kelli kurzita fuqhom, għaddew is-snin u dawn reel tapes eventwalment ġew fidejja biex nagħmel digitalizzazzjoni tagħhom. L-istorja kienet hekk. Dawn ir-reel tapes bdew jintużaw minħabba li kien fihom il-ħna ta' awturi u poeti ta' ċertu kalibru. Oliver Friġġieri wirithom biex ngħidu hekk mingħand il-professur li kien imexxi id-Dipartiment tal-Malti, ġifieri wirithom mingħand Giuseppe Aquilina. Kienu li ħaħsib jaħseb għal quddiem billi jirrekordja dawn il-vuċijiet, pereżempju għandna l-vuċi ta' Rużar Briffa, Aquilina stess kien kiteb li dan it-tejp għandna nieħdu ħsiebu b'ċerta għoża. Għax fil-fatt ftit ta' żmien wara Rużar Briffa kien ħallina. U allura seta' jifhem li dak kien l-aħħar dik kienet l-unika darba li ġie rrekordjat dan il-poeta liriku tant importanti. Ġifieri mnalla kien Aquilina li tagħna ħaseb għall-posterità biex hekk għandna dawn it-tifkiriet li tisma' l-vuċi u vera taqra dejjem sabiħ ma li tisma' wkoll il-vuċi tal-poeta għandek tifkira tiegħu. Naturalment Aquilina intervista ħafna, ġifieri nsemmu fosthom Carmenu Vassallo, Anton Buttigieg. Alright, għandna ġifieri l-Dunkarm, ħasib il-kurjuża hija li Aquilina ma kienx qiegħed jaħdem ġo studio. Allura meta irrekordja f'ambjent mill-iktar biex ngħidu hekk naturali, fis-sens jekk kien qiegħed ħdejn knisja jinstamaw nipen idoqqu. Jekk għaddit karozza u papqed jinstamaw l-ħornijiet tal-karozza. Ġifieri mbagħad b'ċertu attenzjoni dawn il-recordings ġew imnatfa wkoll mid-Dipartiment tal-Malti kien hemm ħadu kura apposta biex jitnatfu kemm jista' jkun minn dawn il-ħsejjes kemm jista' jkun dejjem. Jekk nagħtu dakka ta' għajn lejn il-ġrajiet li għaddew minn fuq il-ħajja tal-Sim Malti, kif nafuh illum, insibu li matul dawn il-ġrajiet intiġġet l-istorja tal-kitba Maltija li ma jgħoddux iżjed minn madwar 150 sena. Apparti tarif importanti li dak li jkun jagħti waqt li jkun qed jiġi intervistat, u anke forsi Aquilina mhux l-ewwel darba wkoll li kien jitlobhom jaqraw xi silta mill-xogħlijiet tagħhom stess, xi poeżija. Imma aktar minn hekk ħafna minn dawn ir-recordings huma wkoll marbutin ma' aspett tal-folklor. Għandna pereżempju recordings ta' Annejja li l-hom li ħallewna bħax-xudi nagħmlu mod. Ġifieri għandek rabta għandna numru minnhom marbutin mal-għana u mad-drawwiet. Kasar Puluċino ħaħsib naħseb ħafna minnhom kienu fil-fatt lectures għall-istudenti u kienu jirrekordjawhom ukoll biex imbagħad jużawhom għal waqt il-lectures. Veri minnhom infushom fihom ġabra wkoll ta' riċerka marbuta ma' folklore drawwiet ta' niesna.
Wieħed dejjem ifanna tu ngħidu dejjem ifittex għax min ifittex isib. Ġifieri min jaf xemm forsi merfuħ ukoll fl-arkivji tal-PBS jew f'arkivji oħrajn, dawn ir-ritebs kienu merfuħa ġo l-arkivju tad-Dipartiment tal-Malti. U damu hemm snin sħaħ merfuħajn, eventwalment ġejna bżonnhom, skoprejna l-importanza tagħhom. Ġejna fi kliem Aquilina fil-fatt biex ngħidu hekk, irrealizzajna kemm kienu importanti li nisimgħuhom narawx fihom. Ġifieri iva jista' jkun meta wieħed ifittex isib apparti li wieħed jiġbor l-materjal minnhom, insibu forsi recordings oħrajn. Tajjeb u għalhekk importanti wkoll illum ukoll nżommu u nieħdu ħsieb nirrekordjaw lill-awturi tagħna tal-lum biex għal quddiem insibuhom għall-ġenerazzjoni ta' warajna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.